Emenda fil-liġi li ser tkun introdotta wara negozjati mal-banek ser tipproteġi benefiċċji soċjali u benefiċċji tal-akkomodazzjoni minn mandat ta' sekwestru li persuna jista' jkollu fuq l-assi tiegħu. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali, il-Familja u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon spjega kif din il-miżura ser tagħti imbuttatura soċjali. Dan hekk kif fil-waqt li qabel kien hemm limitu ta' madwar 700 euro, issa l-benefiċċji kollha li wieħed jista' jirċievi ser ikunu protetti. Issa qed inkopru kull ammont ta' benefiċċji soċjali u ħlasijiet li ħorġu mill-Housing Authority u m'hemmx iktar il-limitu ta' dak li kienet 300 lira Maltin snin ilu. Miżura pożittiva li ħatejn ħafna miżura blaqta soċjali, miżura li hija wkoll frott ta' ħafna kooperazzjoni aħna bħala Ministeru mal-Banek Maltin. Il-Ministru għall-Ġustizzja, l-Ugwaljanza u l-Governanza Edward Zammit Lewis spjega kif din hija miżura soċjali importanti għal ħafna familji Maltin u Għawċin li ta' kull xahar kien ikollhom jidħlu fi spejjeż legali addizzjonali biex wara li jagħmlu rikors jippruvaw iħollu l-benefiċċji li jkunu ġew issekwestrati. Qal li dan imur kontra l-għan tal-benefiċċji soċjali e kif persuna xorta waħda ma tkunx tista' tgħix ħajjitha b'dinjità u fi kwalità ta' ħajja tajba. U għannota kif għal darb'oħra dan il-gvern kien hemm biex jisma' grupp ieħor ta' persuni li kienu qed jintlaqtu fil-laħam il-ħaj b'liġi li kellha bżonn tinbidel. Għandek tliet vantaġġi li l-flus mill-ewwel huma disponibbli qed nagħtu dinjità lin-nies li ma jqgħodux immorru il-qorti biex jieħdu daw il-flus u frankajnilhom li tagħmel rikors il-qorti biex jinħelsu l-flus u spejjeż ġudizzjarji. Huwa eżempju ieħor ta' gvern li jisma' u gvern li ju tan-nies u man-nies.